Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cikluna ġi sfiduċjat kif l-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA li qabel kienet taqa taħt id-dekasteru tiegħu issa ttieħdet mill-Prim-Ministru. Dan joħroġ mill-lista ta' responsabiltajiet kif ippubblikata fuq il-Gazzetta tal-Gvern iktar kmieni din il-ġimgħa. Prim-MFSA tinbidel mill-lista tal-Ministeru tal-Finanzi għal taħt il-lista tal-Uffiċċju tal-Prim-Ministru. Il-bidla saret magħrufa ftit jiem wara l-Kummissjoni Ewropea talbet l-Awtorità Bankarja Ewropea biex tinvestigali l-MFSA u tistabilixxi jekk din hix preparata biżejjed u meħlusa minn kull konflitt ta' interess fil-qadi ta' dmirijieta. Dan wara l-każ tal-Bank Pilatus li dwaru għaddejjin diversi inkjesti maġisterjali għal mod kif kien jopera u biex ikun stabilit minn huma l-klijenti tiegħu u minn fejn ġabu l-flus. Kien biss wara xahar ta' tkaxkir ta' saqajn u ħsara reperabbli għal reputazzjoni ta' pajjiżna li l-MFSA għażlet li tieħu azzjoni u tirtira l-liċenzja ta' dan il-bank. Fil-fatt l-Awtorità Bankarja Ewropea fetħet inkjesta preliminari dwar il-Bank Pilatus u l-operat tal-MFSA f'dan ir-rigward. Bla kundanna mill-Kummissjoni Ewropea, il-Ministru Edward Cikluna kien kritikat in-nuqqas ta' azzjoni u mitlub jerfa' responsabilta' politika. Iżda mhux biss m'għamilx dan, anzi minflok ikkundanna l-Kummissjoni Ewropea u akkuża li wettqet pressjoni fuq l-Awtorità Bankarja Ewropea biex tieħu azzjoni fuq Malta. Il-bidla biex l-MFSA jista' tgħaddi taħt ir-responsabiltajiet tal-Prim Ministru tfisser ukoll li l-istess persuna li għall-aħħar snin dar id-dinja jbih il-passaporti ta' Malta għal Henley and Partners issa se jkollu f'idejh responsabilità tas-servizzi finanzjarji lokali. Mistoqsijiet minn The Times of Malta dwar x'wassal għal din il-bidla baqgħu mhux imwieġba.